Qabad sew ir-ritmu fuq il-bini tal-iskola primarja ġdida għas-Subinu l-Bniet f'Marsa Skala. L-iskola ġdida se tkun qed tilqa' fiha madwar 450 student u studenta biex tlaħħaq maż-żieda fir-residenti ta' din il-lokalità. Bl-iskola primarja eżistenti se tibqa' topera la darba tiftaħ il-bibien l-iskola l-ġdida. Il-proġett li hu mifrux fuq medda ta' ftit inqas minn 6,000 metru kwadru jikkonsisti fatt ta' blokki bi klassijiet tat-tagħlim, kindergarten u ċentru għal ħarsien tat-tfal. Mhux biss, iżda l-iskola se jkollha wkoll parkeġġ pubbliku għal karozzi taħt l-art fuq medda ta' iktar minn 1700 metru. L-iskola qed tinbena mill-fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada b'attenzjoni partikolari sabiex it-tagħlim fil-klassijiet ikun ta' pjaċir għall-istudenti. Il-Peritri fil-għaxaq li huwa responsabbli mill-bini ta' din l-iskola saħaq fuq l-importanza li tinbena skola komda u magħmra b'kollox. Li jkunu minn kinder sal-year 6. Hemm ukoll magħha child care center. Ġifieri l-iskola ħajkun fiha l-faċilitajiet kollha li hemm bżonn inkluż pereżempju hall, anke underground car parking, etc. Barra minn hekk qed ikunu diskussa metodi ġodda dwar kif issir konsultazzjoni mal-għalliema u l-amministraturi tal-iskejjel, kif ukoll mal-assoċjazzjonijiet tal-ġenituri u tat-tfal bl-awtiżmu. Dan sabiex jiġu esplorati wkoll modelli ġodda dwar kif isir il-proċess marbut mal-bini tal-iskejjel u fuq kollox tara li l-iskejjel ikunu magħmra bl-aktar faċilitajiet bażiċi u b'ambjent skolastiku attrajenti u li ta' bilħaq jiffaċilita t-tagħlim u l-pjaċir li jġib miegħu. Pass il-qudiem li għalih esprimit sodisfazzjon Gloria Borċak Sisa mill-laqda tal-ġenituri tal-iskejjel tal-Istat MEPS. Kwalinkwa konsultazzjoni mal-ġenituri tgħin ħalli titjib il-komunikazzjoni bejn l-iskola u d-dar. Dak huwa wieħed mill-prinċipji tal-assoċjazzjoni. MEPS bħala assoċjazzjoni volontarja li żied li tħares li ttejjeb il-komunikazzjoni bejn it-tfal, l-iskola, id-dar. Intant il-proċess ta' xogħol fuq numru ta' skejjel primarji ġodda diġà beda fosthom f'dik tal-Qawra filwaqt li tkunu finalizzati tħejjiet tal-iskola primarja fir-Raba' ta' Għawdex.